Il-Gażini tal-Banet għandhom rwol importanti fl-irħula Maltin u Għawċin u għall-aspett soċjo-kulturali Malti. Il-Gażini tal-Banet joffru kemm fejn in-nies tal-lokal jiltaqgħu u jissoċjalizzaw flimkien fil-waqt li huwa l-post fejn isiru ħafna mill-preparatmenti għall-festa tal-Belt jew raħal. Lejl f'Casal Fornaro sa mill-bidu tagħha kellha l-iskop li tesebixxi dak kollu li jsawwar il-poplu Malti, b'attenzjoni partikolari fuq dak li jsawwar il-poplu Ormi. Żgur li għal-poplu Ormi il-Gażini tal-Banet għandhom rwol importanti. Dawn huma ferm frekwentati u għadhom igawdu popolarità kbira. U għalhekk li għal sen oħra il-Kumitat Organizzattiv tal-Lejl f'Casal Fornaro ħassew l-importanza li l-Banet Maltin ikunu parti maġġuri tal-attività. Ta' kull sena, l-organizzaturi għażlu tema li hija konnessa mal-Banet Maltin. Din is-sena mhijiex eċċezzjoni. L-organizzaturi dis-sena għaqdu flimkien il-Banet li l-kol bħala fattur komuni għandhom l-Sur Xavier Spiteri bħala l-konsulent tal-banda tagħhom. Dawn il-Banet jammontaw għal 14 u l-lejla ser jinaqdu flimkien xejn inqas minn 11 il-banda Maltija li flimkien ser ikunu xejn inqas minn 180 bandist. Barra minn hekk, l-okkażjoni tal-lejla ser tkun qed tfakkar ukoll anniversarju importanti għall-Gażini tal-Banet, it-30 anniversarju mill-mewt tal-Maġġur Anthony Akulina, surmast u kompożitur sinonimu mad-dilettanti tal-Festi Maltin, b'numru ta' marċi li ma jmutu qatt. Dawn jinkludu l-marċ li din is-sena ddomina l-Festi Maltin, fjesta jew kif inhu magħruf bħall-Ormi il-Festa l-Kbira. Fost marċi oħra mortali ta' dan is-surmast insibu la Senjora Rita, il-Bozin, Forza Censina, Come on the Stripes, Balfrendozan, Assuero Fiorentina, Granada u ħafna oħrajn. Il-lejla ser nkunu qegħdin nisimgħu dan il-marċi tan sbieħ li ser jindaqqu lilna mill-Masbent li ser tkun qed iddur mat-toroq. Il-Banet parteċipanti huma dawn li ġejjin: is-Soċjetà Filarmonika Pinto Banda San Sebastian, l-Aqda Mużikali Marija Bambina Banda Vittorja tan-Naxxar, l-Aqda Mużikali Mount Carmel tal-Gżira, is-Soċjetà Filarmonika Santa Venera ta' Santa Venera, is-Soċjetà Filarmonika Marija Annunzjata ta' Balzan, is-Soċjetà Filarmonika Marija Matej Grazia ta' Żabbar, l-Aqda tal-Mużika San Gejtanu tal-Ħamrun, il-Gazin Banda San Pawl ta' Ħalsafi, is-Soċjetà Filarmonika Stella Maris ta' Taslima, is-Soċjetà Filarmonika Santa Marija tal-Mosta u l-Aqda Soċjali Mużikali Krist Sultan Banda Pawla tal-Raħal Ġdid. F'dan il-feature ser ikunu qegħdin nagħtu ħarsa lejn kull waħda minn dawn il-Banet parteċipanti. Is-Soċjetà Filarmonika Pinto Banda San Sebastian. Is-Soċjetà Filarmonika Pinto Banda San Sebastian l-ewwel banda Ormija imwaqfa fil-5 ta' Ġunju 1862. Din il-banda għandha bħala surmaz direttur lil Majestro Dominic Darmanin li ilu jokkopu din il-kariga għal dawn 23 sena. Il-banda tas-Soċjetà Filarmonika Pinto għandha rwol importanti fl-organizzazzjoni tal-Festa ta' San Sebastian li tiġi organizzata fit-tielet ħadd tax-xahar ta' Lulju. Fl-2013, is-soċjetà waqfet għall-ewwel darba l-Pinto Youth Band u fl-4 ta' Ġunju 2015 is-soċjetà għamlet qabża fil-kwalità fit-tagħlim tal-mużika hekk kif ġiet inawgurata l-Akkademja Mużikali Pinto. Is-Soċjetà Filarmonika Marija Matej Grazia ta' Żabbar. Is-Soċjetà Filarmonika Marija Matej Grazia ġiet inawgurata fl-1883 bl-iskol Pewlieni li jkattar l-imħabba lejn il-mużika. Matul dawn is-snin, is-soċjetà żammet ma' dan il-prinċipju hekk kif dejjem ħadet ħsieb li tingaġġa l-aqwa surmastrijiet u għalliema biex jgħallmu l-mużika. Dan kollu għen biex sedet tissaħħa l-eżistenza tas-soċjetà. Is-soċjetà wettqet dan l-obbligu mingħajr ħlas iżda b'dedikazzjoni kbira b'apparat modern li jgħin fit-tagħlim tal-mużika. Is-soċjetà tieħu sehem attiv fil-Festa Esterna tal-Madonna tal-Grazzja li tiġi ċelebrata ħadd wara 8 ta' Settembru ta' kull sena. Il-banda hija taħt id-direzzjoni ta' Majestro Kevin Mizzi hekk kif ilu jokkupa din il-kariga sa mill-2012. L-Aqda tal-Mużika San Gejtanu tal-Ħamrun. L-Aqda tal-Mużika San Gejtanu twildet nhar il-Festa ta' San Ġwan il-Battista fl-24 ta' Ġunju tal-1906. Sa mill-bidu, l-istqarrija tal-missjoni tagħha kienet li tħajjar għat-tagħlim tal-mużika u xxerret fost l-imseħbin u wliedhom u li tkun ċentru ta' attivitajiet kulturali, edukattivi, soċjali u sportivi fil-pajjiż. Id-dar tal-Aqda, il-Palazz Tiene, hija monija u armata bl-isbaħ mod, b'batta ħwejjeġ rikki u artistiċi. L-Aqda Mużikali San Gejtanu tal-Ħamrun għandha rwol importanti fil-Festa ta' San Gejtanu
kif waħda mill-banet ewlenin fil-festa li tiġi ċċelebrata fit-tieni ħadd tax-xahar ta' Awwissu. Fost is-surmastrijiet ta' isem li kellha din is-soċjetà insibu lil Mikpi Joseph Abela Scolaro, kompożitur ta' diversi marċi fosthom l-Innu Marċ San Gaetano. Għal dawn l-aħħar sentej konsekuttivi, l-għaqda tal-mużika San Gaetano kienet involuta f'servizzi barra minn xtutna, hekk kif l-2014 din żaret Napli, filwaqt li fis-sena 2015 il-banda reġgħet daqqet fit-toroq ta' Napli fil-proċessjonijiet tant popolari tal-qaddisin kollha, fit-toroq ewlenin ta' Ruma kif ukoll f'Assisi. Is-surmaz direttur tal-għaqda mużikali San Gaetano huwa l-Kaptan Jonathan Borg. L-għaqda mużikali Marija Bambina banda Vittorja tan-Naxxar. Kif wieħed jistenna minn post fejn it-titular tal-parroċċa huwa twelid tal-Madonna, l-isem Vittorja li għalina l-Maltin hu marbut storikament ma' din il-festa. Il-bidu ta' din is-soċjetà tmur lura lejn is-snin 1915-1916. Kif dak iż-żmien kien twaqqaf bħala gażin soċjali bl-isem Ċirkolo la Vittoria. Fil-fatt, is-soċjetà tinsab għaddejja bil-preparamenti biex tiċċelebra l-100 sena tas-soċjetà. Ta' min isemmi li l-festi ċentenari fetħu biż-żjara lis-soċjetà għamlet fl-Italja, propju fil-Vatikan, kif ukoll fi bliet oħra f'Ruma fosthom Veroli. Fis-snin 20 il-gażin baqa' jikber kemm fin-numru tal-membri li fl-1926 kienu jlaħqu l-188 membru, kif ukoll fl-attivitajiet. L-iskop tal-gażin kif jidher imniżżel fl-istatut huwa dak ta' għaqda soċjali, teatrali u mużikali. Is-sede li s-soċjetà għadha tokkupa tal-lum kienet imbniet fl-aħħar snin tas-seklu 19 biex isservi bħala qorti distrettwali. Skop li għalih il-bini serva għal żmien qasir għaliex dawn il-qrati distrettwali kienu ġew soppressi ftit wara. Sussegwentament, il-post serva bħala skola elementari għal snin twal. L-ewwel seduta li saret fil-post il-ġnid kienet dik tas-27 ta' Diċembru tal-1953. Fl-1986 kien deċiż li dan il-marċ tradizzjonali ma jsirx kif kien isir minn dejjem. Id-deċiżjoni li titwaqqaf banda ġdida kienet ittieħdet fis-seduta ġenerali tal-ħadd 7 ta' Frar 1988. Dakinhar ġiet imresqa proposta biex l-għaqda Vittorja jkollha l-banda tagħha. Din ġiet approvata bil-fundatur tas-soċjetà jkun is-Sur Giuseppe Stivara. Is-surmaz direttur tal-għaqda mużikali Marija Bambina banda Vittorja Naxxar huwa Majjestro Rodrik Buġejja. L-għaqda mużikali Mount Carmel tal-Gżira. Fl-1948 ġiet fondata l-banda Mount Carmel fuq inizjattiva tal-kappillan Dun Carlo Manxe fih dan l-azzjoni kattolika. Sentejn wara, il-banda kellha l-ewwel kumitat bis-Sur Carmelo Scicluna l-ewwel President. L-ewwel surmaz direttur kien Majjestro Anthony Muscat ta' Zoppardi, Majjestro George De Bono huwa s-surmaz direttur tal-banda preżenti. L-ewwel Presidenti tal-għaqda kienu s-Sur Carmelo Scicluna. Il-President attwali huwa s-Sur Joseph Spiteri mill-2004 sal-lum. Matul is-snin, il-banda Mount Carmel esegwit programmi mużikali kull sena, kemm fil-festa kif ukoll f'okkażjonijiet speċjali oħra. Il-programm speċjali tal-banda kien dak tal-festa ta' Santa Cecilia ġewwa Teatru Manuel, esegwit fil-11 ta' Novembru 2012 u mtella mill-laqda gażini tal-banda. Laqda mużikali Mount Carmel tal-Gżira tieħu sehem attiv fil-festi esterni tal-Madonna tal-Karmnu li tiġi ċċelebrata fit-tieni ħadd tax-xahar ta' Lulju. Is-Soċjetà Filarmonika Santa Venera Verġni u Martri ta' Santa Venera. Is-sena 1964 kellha tkun is-sena li ġiet fis-seħħ l-idea li titwaqqaf il-banda. Kien propju fis-16 ta' Mejju tal-1964 li nħatar kumitat proviżorju li kellu l-kompitu li jwitti triq biex tissejjaħ l-ewwel laqgħa ġenerali. Il-fundatur ta' din is-soċjetà kien il-Karmelitan Patrick Iljana Zoppardi. Fil-festa tal-1966 il-banda ħarġet id-doqqa l-ewwel darba l-marċ tal-ħadd filgħodu. Dan il-marċ kien deskritt bħala suċċess kbir tal-banda u ta' kull sena baqa' jżid fil-briju grazzi għaż-żgħażagħ li ssibhom minn tal-ewwel quddiem fil-marċ. Is-Soċjetà Filarmonika Santa Venera tieħu sehem attiv fil-festa ta' Santa Venera li tiġi ċċelebrata fir-raba' ħadd tax-xahar ta' Lulju. L-ewwel surmaz ta' din is-soċjetà kien l-Avukat Franz Portanier fil-waqt li l-President preżenti huwa Majjestro Michael Zoppardi. Il-banda hija taħt it-tmexxija tas-surmaz Michael Ċantar. Fl-okkażjoni tal-millenju l-ġdid, is-Soċjetà Filarmonika Santa Venera ħadet sehem flimkien ma' 9 banet oħra fil-Belt Valletta. Is-Soċjetà Filarmonika Marija Annunzjata ta' Ħalbalzan.
Is-Soċjetà Filarmonika Marija Annunzjata twaffqet 125 sena ilu fis-sena 1890 taħt l-isem ta' Ċirkolo l-Annunzjata u kienet l-ewwel soċjetà f'Ħalbalzan li bdiet taħdem biex tkabbar il-festa ta' Marija Annunzjata. Fis-sena 1903 iċ-Ċirkolo l-Annunzjata għaddiet minn disgrazzja kbira waqt li xi dilettanti kienu qegħdin jaħdmu n-nar ġewwa l-gażin kien hemm splużjoni qawwija li ħallit warajha 6 vittmi fosthom oħt il-kappillan tar-raħal. Din id-disgrazzja waqfet fiex fil-gażin saret riforma u dan kellu jiftaħ f'post ġdid, kumitat ġdid fl-1904. Din id-disgrazzja waslet ukoll biex jiġu jibdew iffurmati l-ewwel liġijiet nazzjonali rigward il-ħidma tal-logħob tan-nar. Kienet biss banda l-ora tal-1900 li ħarġet qawwija u sħiħa minn din id-disgrazzja u din għadna ngawduha sal-lum fis-sala tal-gażin. Is-Soċjetà Filarmonika kif kienet magħrufa ġebret ukoll finanzi għal set injipen ġodda li għadhom jitgawdew fil-kampnar tal-Knisja Parrokjali sal-ġurnata tal-lum. Il-bini tal-gażin tas-Soċjetà Filarmonika Marija Annunzjata laqa fih diversi persuni prominenti f'okkażjonijiet speċjali jew f'ċelebrazzjonijiet ta' anniversari fosthom lill-Eċċellenza Monsinjur Arċisqof Miguel Gonzi, Prim Ministru George Borġolovier li kien ukoll l-ewwel President Onorarju, lill-Prim Ministru Dr. Edi Fenekadami, lill-Isqof Awżiljarju Charles J. Cicluna, kif ukoll lill-Eċċellenza President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka. Fis-sena 1994 is-Soċjetà Marija Annunzjata ta' Ħalbalzan biqbil unanimu waqt laqgħa straordinarja ġie deċiż li twaqqaf il-banda. B'hekk din is-soċjetà saret waħda filarmonika, hekk kif għadu jixed sal-lum l-isem tagħha. Il-Gażin Banda San Pawl ta' Ħalsafi kien f'Jannar tal-1929 meta xi parruċjani ħalsafin iltaqgħu għall-ewwel darba waqfu dak li sal-lum għadu l-Gażin Banda San Pawl. F'dak iż-żmien din l-għaqda kienet iġġib l-isem ta' Ċirkolo San Paolo u primarjament kien iservi biex jgħin f'dik li hija organizzazzjoni tal-festi esterni. Is-sede kienet tintuża wkoll biex il-membri ta' Ħalsafi kienu jiltaqgħu jqattaw ftit ħin ta' mistrieħ. Iż-żewġ fundaturi ta' dan il-gażin kienu Paolo Busuttil u Filomeno Kakija u ma kienu jiltaqgħu f'post li kien mikri lilhom mingħand Emanuel Busuttil, propju f'misraħ il-Knisja. Dan il-post inxtara fl-1984 u fl-1987 beda l-proġett ta' bini ġdid ta' gażin. Dan infetaħ fl-1988. F'Jannar tal-2015 il-Kumitat tal-Gażin Banda San Pawl Ħalsafi daħlu għal proġett ikbar billi nxtara l-palazz magħruf bħala ta' Kolxer li hemm biswit il-bini preżenti, dan biex jiġi integrat mal-kumplament tal-bini. Il-Banda San Pawl twaqfet fl-1990 u matul is-snin issaħħet biex tagħti servizzi tagħha fil-festa ta' San Pawl u servizzi oħra fil-lokalità. Il-Banda San Pawl tagħti wkoll diversi servizzi fil-lokalitajiet oħra fil-jiem tal-festi tagħhom. Proġett ieħor li nbeda u daqt jitlesta minn kollox huwa l-planċir li jintrama fil-pjazza fil-ġimgħa tal-festa. Dan ukoll ser ikompli jsaħħaħ u jżid l-element kulturali u artistiku tas-soċjetà. Il-festa ta' San Pawl tiġi ċċelebrata fl-aħħar ħadd tax-xahar ta' Awwissu. Is-Surmaz direttur tal-Banda San Pawl huwa Majjestro Michael Bugelli. Is-Soċjetà Filarmonika Stella Maris ta' Sliema. Is-Soċjetà Filarmonika Stella Maris ġiet imwaqfa fl-1914 u hija l-eqdem soċjetà f'Sliema. Is-soċjetà tieħu sehem attiv f'avvenimenti mużikali u kulturali li jsiru f'Sliema u madwar il-pajjiż. Is-Soċjetà Filarmonika Stella Maris tieħu sehem attiv fl-organizzazzjoni tal-festi esterni tal-Festa ta' Stella Maris li tiġi organizzata fit-tielet ħadd ta' Awwissu. Surmaz direttur tas-Soċjetà Filarmonika Stella Maris huwa Michael Pulis. Is-Soċjetà Filarmonika Santa Marija tal-Mosta. Is-Soċjetà Filarmonika Santa Marija iġġib l-isem tal-patruna tal-Mosta, Santa Marija. Is-soċjetà hija mlaqma bħala tal-Istilla u twaqfet fl-1905. Surmaz direttur tal-banda huwa Majjestro Rejxi Berras. Bħal kull soċjetà oħra, is-Soċjetà Filarmonika Santa Marija tiffoka ħafna mir-rikorsi tagħha fuq it-tagħlim tal-mużika. Minn barra l-aspett mużikali, is-soċjetà għandha fil-ħdana kumpless pirotekniku li huwa attiv mhux biss fil-ġimgħa tal-festa iżda wkoll matul is-sena kollha. Ta' min isemmi wkoll li s-soċjetà għandha wkoll fi ħdana sezzjoni taż-żgħażagħ. Kif mistenni, is-Soċjetà Filarmonika Santa Marija hija attiva ferm fil-Festa Santa Marija li tiġi ċċelebrata fil-15 ta' Awwissu ta' kull sena.
Dan biex ma nsemmux is-sem attiv li s-soċjetà għandha fil-ġimgħa mqazza propju fil-proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira. Laqda mużikali Kristu Sultan Banda Pawla tal-Aħal Ġdid. Wara l-festa ta' Kristu Re tal-1990, grupp ta' żgħażagħ li kienu jieħdu ħsieb tal-armar tal-festa ħarġu bl-idea li fil-parroċċa kien hemm bżonn li jkun hemm grupp ta' żgħażagħ li jibda jorganizza attivitajiet matul is-sena biex dan il-grupp jibqa' attiv matul is-sena kollha. Ban wieħed biex tkompli tikber il-festa ta' Kristu Re. Għaldaqstant, fit-19 ta' Awwissu 1990 saret l-ewwel laqgħa minn dawn iż-żgħażagħ fiċ-ċentru Agape fit-triq Ġuse D'Amato Pawla. F'din il-laqa, wieħed mill-membri fundaturi s-Sur Ivan Bartolo offra l-garax tiegħu fit-triq Santa Monika biex iservi bħala sede ta' din l-għaqda li ħadet l-isem Għaqda Żgħażagħ Pawlisti. It-twaqqif uffiċjali ta' din l-għaqda sar nhar il-Ħadd 25 ta' Novembru 1990 nhar jum il-festa liturġika ta' Kristu Re. L-għaqda tibda torganizza diversi attivitajiet soċjali, kulturali u reliġjużi u f'Diċembru tal-istess sena tarma l-ewwel triq f'Raħal Ġdid b'tiżjien tal-miliet fejn matul diversi snin kienet protagonista f'rebħ ta' diversi unuri fil-kompetizzjonijiet tat-tiżjien tat-toroq, rebbieħa f'kull kategorija. F'Lulju tas-sena 1991 l-għaqda tagħmel talba lill-awtoritajiet ekklastiċi biex tibda torganizza marx nhar l-Erbgħa, l-ewwel jum ta' tridu tal-festa, li ma talba tiġi aċċettata mill-awtoritajiet ekklesjastiċi. Fis-sena 1992 l-għaqda tikkummissjona l-istatwarju Alfred Camilleri Cauchi biex jagħmel statwa ta' Kristu Re, li ma statwa tkun l-ewwel waħda f'Raħal Ġdid meqjuma ġewwa sede ta' soċjetà. L-istatwa titlesta għall-festa liturġika ta' Kristu Re tal-istess sena. Fl-20 ta' Frar 1999 l-għaqda tbiddel is-sede tagħha għal triq Ġuse D'Amato. It-22 ta' Lulju 1999 tagħmel l-ewwel debut tagħha b'marċ mat-toroq tal-Aħal Ġdid. L-għaqda tibda tagħmel diversi servizzi mużikali fosthom il-programm annwali ta' kull sena. Fis-6 ta' Jannar 2013 l-għaqda tbiddel is-sede tagħha fejn tmur ġewwa ċ-ċentru ta' Pjazza Antoine de Paul fejn jitlesta l-ewwel fażi tal-proġett. U l-Gazin jiftaħ il-bibien tiegħu fl-4 ta' Marzu 2014. Fil-5 ta' April 2015 issir ċerimonja ta' tqejjid tal-ewwel ġebra ta' swali ġodda li bħalissa qegħdin jitlestew sabiex l-għaqda jkollha sede kif jixraqilha. Il-konsulent tal-11 soċjetà mużikali li se nisimgħu iddoqqu l-lejla huwa s-Sur Xavier Spiteri u l-koordinament tal-lejla sar kollu minnu.